Il-flus spiċċaw f'bir bla qiegħ u ħadd ma jaf fejn marru. Sal-lum Stewart ħadu b'kollox madwar 450 miljun euro. Ex-qar President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan f'intervista li saritlu waqt il-programm Endru Azzopardi on 103. Il-flus inħatfu f'bir bla qiegħ ħadd ma jaf fejn marru. Ingħata flus jekk noddu ta' dis-sena wkoll. Ma nafx għaddihom lux jew le. Għadu ma ddikjarax il-gvern 390 miljun. Ħalon ta' 36 miljon koperta minni u minnek u kull minn ħallas it-taxxa. Ibrek ma jħallas u nħallsu aħna. U għandu jagħti 27 miljon vet li ma tħallsitx. Ġifieri qed nikkalkulaw li ħa 450 miljon. Waqt l-intervista Martin Balzan għamel referenza għal fatt li Stewart iddeċidew li jippubblikaw l-accounts tagħhom issa wara sentenza li ngħatat mill-qorti. Da qed jgħid li qed jonfoq 28 miljon fis-sena amministrazzjoni. Marja Santa. Sorry, skont kapaċi taħroġ l-accounts tiegħek. Ix-xejn f'għamilt bihom 28 miljon. L-accounts issa ħarġhom kif telef il-kawża. Huwa konferma li bħalissa hemm swali qed joperaw mill-kantin fl-Isptar Mater Dei, hekk kif l-influss ta' barranin f'pajjiżna u l-fatt li n-nies qed jgħixu aktar qed iwasslu biex id-domanda għas-servizzi tas-saħħa tkompli tiżdied. Iżda dwar dan il-Gvern ma ħejja ebda pjan. Lill-pazjent m'għandux toilet kif suppost, m'għandux fejn jinħasel, m'għandux privatezza. M'hemmx sptar tas-saħħa mentali sura ta' nies. Kollha u ddejjaqni wkoll. Fil-waqt li qal li hemm bżonn investiment fl-infrastruttura tal-Isptar Mater Dei qal li d-Dipartiment tal-Outpatients huwa żgħar wisq fejn il-problema hija fin-numru ta' kmamar u mhux nuqqas ta' tobba. Martin Balzan fakkar illi minn dak kollu li wedu Vitals u Stewart ma sar kważi xejn. Dak l-iskop primarju li kien hemm għawdex li jinbena sptar. Ma sarx. Li Kering Grek jiġi refurbished ma sar xejn. Li St. Luke's jaqbiċċiet kien u jaqbiċċien, ma sar xejn mill-li suppost sar, l-isptar ma benix u hemm sentenza l-qorti li dal-kontratt kien frodi. Issa, il-kelma kollużjoni ħadma qed jgħid l-Awditur Ġenerali li di seta' tissir biss bil-kollużjoni, jiġifier bil-ħadma bil-politiċi Maltin u min kien qed jagħmel il-ħadma. Il-President tal-MAM qal ukoll li Ramtu Muluri, d-direttur tal-Vitals, kien blacklisted u għalhekk huwa ta' tħassib li l-Gvern xorta daħal fi ftehim miegħu. Il-qorti qalet da il-kontratt kemm il-bidunet l-idea fraudolenti, arriqi, jiġifieri jien ta' parsi se nibni, tajtni l-flus bil-qudiem u ma bnejt xejn. Marija Franca Lanza, Għanet News.